Il-kap nazzjonalista Adrian Delija akkuża lil fazzjoni Busuttil b'mibeda u firda fil-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija għal dan meta indirizza lill-Kunsilliera Nazzjonalisti fil-ftuħ tal-Kunsill Ġenerali Straordinarju li sejjaħ biex il-kunsillieri jivvutaw dwar il-futur tiegħu bħala kap tal-partit. Dan wara li wassal lill-Partit Nazzjonalista l-ikbar żewġ telfiet elettorali fl-elezzjoni ta' Mejju li għadda. Għaw min għandu interess illi jweġġa lill-partit, illi jkisser lill-partit, illi jifret il-partit. Għaxaw min irid iġib il-Partit Nazzjonalista f'estremità li ma tirriflettix lil min aħna. F'diskors b'ton mill-aktar aggressiv li qanqal sew lill-Kunsilliera Nazzjonalisti biex iqumu bil-wifqa fuq il-ponot ta' subojhom biex jinfexxu f'dillirju jgħidu Delija u attakka lil-Fazzjoni Busuttil. Adrian Delija qalilhom li d-demokrazija titlob li ma tiġix ikkalpestata u uża r-riga li tħobb tuża l-Fazzjoni Busuttil biex jattakkhom biha. U nemmen fid-demokrazija mhux li kollha is-saħħa tal-ftit li jkontrollaw lil ħafna, mhux jekk aħna m'għandniex raġun aħna, allura nikkalpestaw jew ma nisimgħux l-oħrajn. Dik hija pseudo-demokrazija. B'dawn id-dikjarazzjonijiet Delija attakka lill-esponenti nazzjonalisti bħal Simon Busuttil, Jason Azzopardi, Beppe Fenekadami, Kerry L'Aquilina u David Casa li jmorru jitkellmu favur id-demokrazija, iżda mbagħad ma jirrispettawx li huwa ġie elett b'mod demokratiku mit-tesserati. Meta t-tesserati tagħna eleġġew xi ħadd minn barra l-politika kienu jafu x'qegħdin jagħmlu. Adrian Delija wieġeb għal dawk li sejjaħu bħala attakki personali u viljakki li saru fil-konfront tiegħu mill-Fazzjoni Busuttil permezz tal-blogger Manuel Delija li f'dawn l-aħħar xhur kienet jimbotta l-kampanja kontrih. Waqt li qabbel dak li għaddej minnu ma dak li qal li għadda minnu Fenekadami, qalilhom li dawn l-attakki iktar isaħħuh bħala politiku u mhux se jaqta' qalbu quddiem din l-intimidazzjoni. Minix ħanaqta qalbi, minix sa nibża jew niġi intimidat. Min jaħseb illi fil-politika min irrendi lilu nnifsu għas-servizz jekk jattakkawlu il-familja ħajibża u jagħmel paslura, allura ma jafx x'inhu politiku ta' vera. Quddiem il-Kunsilliera Nazzjonalisti Delija wieġeb għal kritika li ssirlu mill-Fazzjoni Busuttil u qalilhom li hu ilu fil-Partit Nazzjonalista minn meta kien tifel. Biex jipprova dan ħamijaw diskors folder tal-plastik li kien qal li għamel fil-Kunsill Ġenerali meta kien żagħżugħ. U ġo dal-folder naħseb tiftakruh. Sibt diskors illi kont għamilt jien il-fuq minn 33 sena ilu meta ndirizzajt il-dan il-Kunsill Ġenerali. Jien twilidt fil-Partit Nazzjonalista, kbirt fil-Partit Nazzjonalista, ħdimt għall-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija tkarrab għal voti tal-Kunsilliera Nazzjonalisti sabiex jivvutaw iva, ħalli anki jneħħu l-firda u l-mibeda li akkuża biha lill-fazzjoni tal-ex-kap. Din hija ġurnata fejn irridu ngħidu iva għall Partit Nazzjonalista. Iva ħalli nneħħu darba u għal dejjem il-firda. Iva ħalli ma nibqgħux inxerdu il-mibeda. L-Fazzjoni Busuttil Adrian Delija qalilhom li jkun xi jkun ir-riżultat jirbaħ jew ma jirbaħx il-vot huwa sejqa kap sakemm Alla jagħtih l-enerġija sakemm imut. Qed immexxi il-Partit Nazzjonalista u ħannibqa' nagħti kull enerġija illi Alla jipprovdili lill-Partit Nazzjonalista sa tmiem ta' ħajti. Minn għada stess diġà qed nippjanaw proċess sħiħ u wiesa' ta' konsultazzjoni. Dan sabiex fil-Partit Nazzjonalista ikun hemm partit wieħed u maqut. Partit Nazzjonalista wieħed maqut! Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.